f'pajjiżna b'rekord ta' każi ta' COVID-19 f'ġurnata. 122 f'24 siegħa, 701 f'ġimgħa. Il-każi attivi f'pajjiżna telgħu għal 1099. Filwaqt li f'din it-32 ġimgħa tal-pandemija sfortunatament kellna 4 imwiet oħra. Hija din l-istampa preżenti tal-pandemija fil-Gżejjer tagħna. Il-Professur Charmaine Gawci tikkonferma li se jkollna nistennew sal-weekend biex insiru nafu x'inhuma r-restrizzjonijiet ġodda li se jħabbar il-Gvern. Li tieħu l-provokazzjoni fuq il-post tax-xogħol fosthom li inti jkollok jekk għandek uffiċċju desks li jkunu separati minn xulxin li anka jintlibsu l-maskri fuq il-post tax-xogħol huwa importanti għax dan tista' tevita ħafna mit-trasmissjoni u li fejn nistgħu l-employers ninkoraġġuhom biex ikun jistgħu jinkoraġġixxu n-nies ukoll li jistgħu jaħdmu mid-dar. Bħalissa fl-ITU ta' Mater Dei hemm 6 persuni li qed jingħataw il-kura, 12 persuna fl-IDU u 14 persuna fis-swali oħra. Fl-Isptar Boffa hemm rikoverati 14, f'St. Thomas 19 il-każ, każ f'Kering Grek, każ f'Mount Carmel u każ fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. L-aħħar statistika turi li t-total ta' każi f'pajjiżna sa mill-bidu tal-pandemija issa tela għal 4499 u li minnhom fiequ 3145. Il-Professur Gawci ikkonfermat li bħalissa l-R-Factor kważi laħaq il-livell ta' 2. Mill-każi attivi 995 huma jinsabu f'Malta filwaqt li f'Għawdex hemm 18 il-każ bl-età medja bħalissa hi ta' 38 sena. Fl-aħħar sigħat Net News vela wkoll li fl-assa tal-imsiedem xift sħiħ li nstab pożittiv għal COVID-19. Dan wassal biex l-assa kważi tingħalaq. Bid-distrett tidur l-pulizija mill-asses oħrajn. Jidher li anke fl-assa tal-Qawra kien hemm sitwazzjoni simili għalkemm il-korp baqa' ma qal xejn dwar dawn il-pulizija li spiċċaw fi kwarantina u kif se jpatti għal dan in-nuqqas uffiċjali. Ironikament, din l-aħbar tasal eżatt fil-ġurnata li fiha l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li se jdur fuq il-pulizija biex irrażżan il-pandemija. F'kummenti minn Brussell, Abela qal ukoll li bħala gvern se jkompli jikkontrolla l-pandemija.